Se jkun il-Prim Ministru innifsu li jagħżel il-Kummissarju l-ġdid tal-Pulizija wara li ssir sejħa pubblika. Minn hemmhekk il-proċess jimxi għand il-Prim Ministru u l-Prim Ministru jagħżel l-aktar kandidat li hu fil-fema tiegħu jidhirlu li jixraqlu jokkupa l-kariga ta' Kummissarju tal-Pulizija. Dan ikkonfermah il-Prim Ministru Robert Abela nnifsu f'konferenza tal-aħbarijiet li saret f'Kastilja. Il-proċess se jibda b'sejħa pubblika, jiġifieri mhux se tkun sejħa interna fil-korp tal-Pulizija. Minn dawk li applikaw il-kandidati interessati se jitniżlu għal 2. Imbagħad ikun il-Prim Ministru nnifsu li jagħżel l-aħjar persuna skontu biex jieħu f'idejh il-korp tal-Pulizija. Finalment dan l-isem imur quddiem il-Kumitat tal-Ħatrit Pubbliċi fejn il-Gvern għandu maġġoranza. Fuq domanda ta' Net News, il-Prim Ministru konferma li dwar dan il-metodu li qed jipproponi ma saret l-ebda konsultazzjoni mal-Oppożizzjoni. Konsultajt mal-Oppożizzjoni fuq dan il-mudell li għadek kemm semmejt? Se jkun hemm il-diskussjoni fil-Parlament. Prova ċara li Abela mhux kommess li joħroġ lit ta' dialogu mal-Oppożizzjoni. Konferma oħra ta' dak li qal il-ħadd li għadda fid-diskors tiegħu ġewwa Bormla. Aħna l-Gvern u d-deċiżjonijiet neħduhom aħna. Kien il-bieraħ wara nofsinhar meta l-Oppożizzjoni Nazzjonalista ppreżentat abbozz ta' liġi lill-Iskrivan tal-Kamra li permezz tiegħu qed jiġi propost tibdil fil-liġi u l-Kostituzzjoni dwar il-mod kif għandu jibda jinħatar il-Kummissarju tal-Pulizija. Il-Partit Nazzjonalista ilu jisħaq għal diversi xhur illi wasal iż-żmien fejn il-ħatra u tneħħija tal-Kummissarju tal-Pulizija għandhom jibdew isiru bl-approvazzjoni taż-2 terzi tal-Kamra tad-Deputati.